Lura fi studio u nishtiq nitroduċi żewġ mistiedna speċjali tal-lejla. Għandi miegħi lil Teresa Nkakija u lil Ivan Gaffiero. Kif aħna kollox sew il-lejla? Mela, Ivan, inti preżentatur, organizzatur sewwa, nafu xulxin ħafna jenu inti taf nżajru ukoll fil-festivals tejn ħafna lin-nies, tejn ħafna lil-żgħażagħ, jitilgħu mutjom l-opportunitajiet. Xtajdinna, Ivan? Le, l-istanajdek ekna sefinta mit introduzzjoni kolla. Għalix kif għattinti u kolli, int kont għad egzajr, kont kanta fil-festival stijaj, ġifiri niftakri għad egzajr, tikla fuq il-park u għek, u ġifiri niftakri għafna stinilu, ġifiri morru l-ura fil snin. U inti jisek nistajdu għek għad kollu ġdwar, ġifiri bħal prezentatur, u ġifiri dan il-shows, l-organizza shows, mħafna f-farijiet, naħseb li jina dejjem klaj tarġa tarġa fil-karriera tiegħek jekk nemmen, fil-ħajja trid titla' tarġa tarġa u tipprova kollox. Ekku. Teresen, inti sirt nafek jien dal-aħħar fuq Facebook, fuq social media, fuq Instagram ukoll, influencer ukoll tista' tgħid. Ekk jgħidu. I mean, aħna kollha influencers, niġurdan, I mean, nippostjaw fuq social media, affarijiet li forsi nies iżgħar minna jew anke akbar insomma jistgħu jiġu influenzati minna. U inti naħseb tinfluwenzahom fil-pożittiv. Eżatt. U vera nuh pjaċir, għaliex hekk vera bubbli, vera, I mean, orajt, ikonna momenti fejda, għandek dejjem kulħadd tu. Kemm jista' jkun nażel li immur lejn naħa tal-pożittività. Ekku, ekku. Il-ħajja hija li imma nipprova dejjem nara s-sabiħ. U mela. Dik dejjem. Għandi naqra lop, insomma, korazon is-seħħila oze, oze, xaġek bil-Franċiż di. Daring, xaġa daring. Mela, ti preferu tkun uħbib, Marijana jew Beyoncé? Ma Beyoncé. Ma Beyoncé, inti jiva. Svenkin, l-istess. Ma Peppi Azzopardi u Kida Mikoli? It-tnejn u maħbib tiegħi, allura hija diffiċli. Tażel wieħed ejja. Imma naħseb ħanażel il-Peppi Azzopardi għaliex nammiraħ għal pereżempju nammiraħ per persuna. U inti Teresen? Ħanieħu l-Kida Mikoli u ma nħallihx waħdu. Mhux ekku. Mela, għamlu li eżattament kif jagħmlu n-nies meta jkunu power walking. Tafu, power walking tafu xinu. Eja. Gazdaw. Tamilinna, Teresen. Tafun dek tamilinna, tamilinna. U għed, għodux, ħanib nibda jinġi firri. Teori, għanib. Ma t-għamnu għan, t-għamnu kol. Ħanib ta' għaw spazju, all right? Mux ekku. Ej, enti te, ma laj, rejsta. Bittakuna, eh? Mieter, enti jifan jista. Kwa namlu, għaw. Nipoppaw na għal Mela, jina diġi ħagħu ħra liku, għamim għandi bżon li terżent nizat takuna. Għax nafli ta' minna għadans workout, mux ħazin ma rejxin inti. U preparajt na dance workout, flimkien, jifan tolmana inti, all right? Ejja, umu flimkien, last Jasper. Lesti? All right. Eja. Thank you, Jesper, grazzi. Għajjeni, għna għartiex. Vera, nħu pjaċir, xin rajt, għaddim, jtun għamil għasbut. Għaw, taqbis, eġi fili. Mux naqra, mux naqra, femina, naqra, minna kħedġis, mu kol naqra ħajfer. Mela, ħana għaddu għal James. Għaddu James dej, għansomma rajtu, bisu insomma li l-kin warajna, t-istanina, ħan uħdeħ. Għanna xarba tajben, sepp il-lejla. Naqra. Koktejl tajb. Għatma doqta oriġinali. Inti għatma doqta ġviri? Ġviri għahna doqta għal-ewel. Ma doqta by sense, ġviri inti kif dejjem najt meta tagħmel xarba. L-ewel taħseb x'għatagħmel u mbagħad fl-istess jien tidduq
et tħoss il-taste fl-ingredienti li t-tiġbor kolla b'daqqa. Ġili flika du koli, naċa minn ma nafx namel cocktails, ma flika li vera, ġili nisna ammetti għawek li għat li tkun għet s-sajr, ta' minn cocktails, taħseb iġtom ħajir. Ija importanti, ġili biex tamla fair blam. Interessanti, eh? Mela, nuħnu bħalissa żmien iż-żebbuġ ta' Malta. Mela. Għax qed tgħidu li kati biex li għax dan ikomen għar isem, drink ikomen għar isem, u bħadin tkun tatu isem skont l-ingredienti li għanna u għedin. Għazza, ġivim għaxbu sew. Fidel. Illu għan uża iż-żejt ta' zebbuġa ta' Malta, u ġibt iż-żebbuġa. Ija, stramba, ma tin tuża. Ok. Ifinnu, mux għan għadbu l-fliġkun kollu. Imma għan għadbu ftit. Mbagħad, għawek għandi l-asel ta' Malta, u għawek għandi ginger syrup, għandi l-lemon juice, lime juice, u il għawek għandi gin, gin infused gin, eżatt. Dil combination. Interessanti, għu b'dol li fuq, ġivina naraw. Għanna tazzi verament zbir, vera jek xik. Intkom xed tazbu, tazbu diġa, għem naqra, tinsew xanna il-lime, lemon juice, l-olive oil, infused gin, għanna l-ginger syrup, għanna l-asset ta' Malta. Eħu, l-olive oil, uxek. Mela, ħanibdew mill-lime ta'. Mela, lime ħanamlu one measure. One shot, all right. Ginger ħanamlu one, two, three. Three puffs. Zejt ħanwadbu kuċċarina. Kuċċarina zejt, għal tlet tazzi sewwa. No, no, waħda ta'. Għal waħda, all right. Għalek għatlek. Nuqta għatti. Alright. Interessanti, Terezen. X'taħseb, Ivan? Interessanti. Interessanti, diffiċli l-isem. Il-ma l-isem, ekkun. Naħseb iżi. Għax jiex ħanuża ż-żejt u ż-żebbuġ. Mela, għawek għandna. Takom ħinti. Dan il-ġin nara. Infused. Dan infused bil-berries. Bil-berries, ok. Għalek ħadak il-kulur. One, u dalka, indaka, marjenti kontet li, tamlu infused, għax aħna sawna mluħi d-darsa, għu infused. Eżat. Tfalli 24 hours. Fiskun ġin sawa, normali. Titfallu l-berries, jow ginger, jow lime, etc. U titfallu fil-fridge kem. Għalli overnight, bieċa. Overnight, ok. Ovvijament, iktar kem ħatalli, iktar ħajtu. Iktar ħajtu t-toma u l-kulur. Smajtu għa? Issa, għek għan il-lasil. Lasil, ta. Għanamlu kuċċarina. Biex nġibu dak il-belanċ li għamna z-zejt. All right. Ta' ok. Għax inti meta rajt iż-żejt rajt xi ħaġa. Wow. Iż-żejt imur ma' likel. Biċċa kbira. U huwa pjuttost naqgħu wkoll. Eżatt. Interessanti, eh? Sa dan it-tant, tant kom isem? Jiena qed naħseb, imma naħseb kieku nsemmih fest li juża iż-żejt u ż-żebbuġ, nsemmih dan uħa olive oil cocktail. Olive oil cocktail, fejn, sempliċi. Imma ħe, joqgħod. Hemmhekk ta' faċil xi tagħhomlu għax biex kessaħ it-tazzaw. Qed nidrihom. Inti Terezen. Jiena nsemmih Melita. Melita. Ek ċaġa Maltija, olive oil u... Zejta z-zebbuġa, laselu. Najt, anka l-kulur fra sabiħ. Tafri għamil t-zeb. Eżattament, nistan jom, għan iġesew, għelli, lajj. Jindġu għat fast. All right, Mela. Mindu uħ naqra li l-indaw uħ l-gastana. Tfa zebbuġa fil-iħ. All right. L-importanti li ma da t-xorbu t-blaw xin zebbuġa. Le, le, le. Le, ma fe, mux li xorbu bit-tazzaw bħal u miftuħ. Għaxi ju għaw huwa minn kella. Prost, James, eh? Thank you, cheers. Għalikom, Mela, inti olive oil cocktail u xe? Olive oil. Inti Melita cocktail? Melita. Mela, sa kem natu għom ċans li xorbu jidu u naqra koktejn, ringrazzaw il-James, għazzafna James, jina appoġġejt bil-qeda. U forse tażlinna inti titlu għal dan il-koktejl drink, għax impoġġejt, għamil zaqqa. Jina kelli jisem, iż-żebbuġa. Iż-żebbuġa, kien viċin. Kien viċin. Ma oġobni wkoll ta' Terezen, ejjina. Oġobni wkoll. James, grazzi, minn hawnhekk ħan għaddu għal-kanzunetta oħra. Zammit, I'll never fall in love again. Vuċi stupenda, vera sabiħa, proċess, Pierre.
Aħna qegħdin hawnhekk hija ta' hawnhekk jiena u ħdejja għandi lil Terizen u lil Livan u wasalna għall-logħba. Wasalna għall-logħba oħra fejn ovvjament issa popolari mal-traspettaturi tagħna għandna żewġ flokkijiet u triju teqelbuhom. Teqelbuhom u tarġgħu ġibhom f'posthom. Għandkom minuta ċans? Ħajkolli lil Katja u lil Jesper fuq wara f'ġewwa joddukom kemm qed tagħmlu u naraw min ħajerba' ovvjament. Mus nattikom xejn, samma il-gestet juġu maħna għanna regali għal-jom. Taġi firri, għedin nila buħiċ nintu pjaċi f-istess. L-estiem, orrajt, għanna minuta ċans, ok? Mel orrajt, orrajt, ismaħħa xinni kompetittiva, Terizen. Ma nħobx nitlefi. Għassin, taġi firri. Għanna għafna minn xurxin, Terizen, jisna. Jiva, ta' vera. Għanna għafna minn xurxin. Mela, l-esti, 3, 2, 1, go! Is this gonna happen? If I'm not a rector, I'm not a rector. How did it add that Saturday's end? There's an Indian that gets fired, so what? Nickname. Really. So, man, I'm gonna call it. Ġifiri, l-għana bat, ekk il-għada ta' kif fatuħu il-għada ta' kif fatuħu t-twi u t-għallif il-ħwejjeċ. Isma li, l-ħar darba kena li l-Stephen kien tajf ma' naħseb Terizen, din istaw namlu, istaw namlu, Mark, jek t-ismani, Mark Spiħe Luka se t-ismani, ismani ftit, ħabi. Mela, waqfe diġa, din nistaw fl-axar ta' sensi la naraw eżempju minn l-iktar ġab u nġibu ma' wek narġaw, staħseb, Mark, staħseb. Eh? Namlu għa? Mela, minn rebaħ, Katja u Jesper? Ħamsa Ivan u Terizen? U seba, le, kien tidar. Ema kon viċin. Kon viċin, Ivan. Mela, minna wek, ħanaddu naqra għal dawk il-regali li tistaw terpu meta tibgħatu SMS fuq 5061 4997 5061-4997. Għaraw daw il-regali. Grazzi l-Ortez u l-Lejla Tajba. Ibqa kompli segwuna. Kompli segwina. Thank you. Grazzi li l-ek. Għandi bżonna għatank twister illu, ma xħet jħill immens l-sini. Mela, għanna kompetizjoni issa, loba nsum mux kompetizjoni. Mijak Terizen u mijak Ivan. Il-loba ta' dips. U din semmejni aħna duqu. Ġvi, ħatkun għat-tripsu l-blindfolds. Jiena, għamil għan sanitizer, għan għabad għallettina u dip. Tifton għahakom u id-dip u għallettina ġoħakom. Il-galletta, galletta, mux għallettina. Għalġoħakom u tru tajdu li x-tomanda. Sawa, tru tripsu għabill-lest. Importanti, ma tamlu għan sanitizer, idejkom. Tolku għassew. Importanti. Jiena għan imsaħa naqra, mus sippost ovvjament, għaxin għad neħu kollox imma mbaħt toma. Namel jisnijek, ċitta li shopping. Mela, għan għabat l-ewel dip. Alright, mela. Għan nibda minn Terizen, ok, Ivan? Alright. Niftaħ bil-mot? Għandi tissue ter, ta' għaxin kwieta, fidejk. Għamur fuq Ivan, Ivan jeta uwek jena, niftaħ bil-mod. Ma tajdu li xejna lissa sewa. Mela. Alright. Issa. Liħor. Għadaw t-nej tajbin. Mħobbom jena. Uġej il-ġuħ il-lejla. Lessa Terizen. Niftaħ bil-mod. Proset. ħana ġen ġeħdej kivan. Taħ bil-mod. Alright. ċin kunu komdi, kiltu l-galletta u d-dip. Naraw naqra, ek, il-palat taħkom, x-jaxseb. Ma, Terizen, l-ewwel waħda x-kienet? L-ewwel waħda naħseb tuna. L-ewwel waħda tuna, tajjeb. U t-tieni wieħed?
نسيت اللي فان كاين مين باستا اورايت ما هي نحكي او شفت شو اسمه الاول واحد جبت التونه انت الشخص نحكي التونه كاين اكزاكت اكزاكت اي مين قويه التونه ما جبت لازم طيب طيب شني وتنويهات تنويهات مش سلطتي يا اما ما نعرفش جينا نحسب صرايت اه ملا صرايت نسيت نقول اورايت بلاين فولد جينا سبتها لهم هالزبوج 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 اورايت وانت نحسب بيكن ما نعرفش ما ربحت لك بيكن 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 اسمعي كنا ننهلت ماريو نبقى في يمكن هنا دوار سون جوهر هنا روش سنة هات كانت كانت انت اللي هنا شو عندنا فرانك اوني لسا ملا ايه هاتيكم شورت الديبس اوكي هاللي نحن ما هبوش نخلو جفية دونا ليكم سوا سوا تنقروا شاجة السا ملا سبيتر لوكاس اند باند او ذا بيتلز تالجين تالجين U aħna din hawnhekk għal Lob oħra, Lob oħra mal-mistednin speċjal tiegħi, il-Livan u l-Terizen, u għandna hawnhekk għandna raqa' ġin. Għandna l-penne u għandna l-ispagetti, inkom tru taqdu l-ispagetta, spagetta waħda, ġoħakom u titbaxxew u taqbdu penne u tisfgħu fil-baw tagħkom. Okay. All right, Lestin. Bidejna ġifiri. Le, imma l-spaghetti fħalkom. All right, all right. Ġifiri, tidu bidejkom restu naqra penne għawek, għal forsi namlu għak iktar faċli. Ajjeb, proset. Ok. Lesti, għanna minuta ċansu kol, għandkom minuta. 3, 2, 1, go! Marina, t-fiex li għek tamil iftar. Sittax tar jizi, jena. Xo, l-okki bandi. Ej, all right. Għamet t-tini wahden, t-serżen. Sagħem taqba t-Ivan, attent. Għara d-daħħax naħs spagetta iktar ġewwa, Ivan, inti. Forsi. Kolter taħħa. Ibsa, ibsa, Iva. L-ħarf li tħin? Għatat għalba t-rizid, għasim, għaprofa. Ivem, diffiċ li, Ivan, ma mil-ċejn għawek. Mela, mela. ċejn ma mil-tivan, vera. Isma, xsibta ktar faċ li, ma diffiċ li, eh? Mux faċ. Diffiċ li għafna. Mela, t-rizid għamlet tlita. U Ivan ma mil-ċejn, skużani, Ivan, zero. All right, all right. Mela, ħanaddu, għajem għarsun goħram. Daw kienu rigali li tistgħu terbħu magħna. Issa wasalna għal loba oħra l-aħħar loba mal-mistednin tagħna ma' Terizen u Gaffiero u Ivan Gaffiero. Gaffiero Productions. Mela, għal loba ta' charades. Loba ta' charades, loba l-favorita tiegħi u kieta ħafna tal-ispettaturi. Mela, ħanfejkom kif tul tilabuha. Jaħnu lik kelma Terizen, inti tirrexta lill-Ivan, Ivan trid tara x'inhi tgħid, x'inhi tagħmel u titpenġija. U fl-aħħar trid tgħidli x'inhi. All right, nibdew? Mela. Aħja jeżu mufidek imma, għadda ma twaqqax hija. X'taħseb Ivan l-ewwel waħda? Mela. Le. Sunflower. All right, kważi, viċini għati ma tajja, pejja, jek, ipenġi. Għanda xi ħaġa oħra din għandha kemm għandha kelmiet. Tnej. Se titkellimx please għax niddiskut kwalifikaw. All right, all right, qed jimxi hawnhekk Ivan. U l-oħra? Issa. Għax għandha żewġ kelmiet din. Issa ngħidu lek. Eh, kelma? Eh, naħseb bodybuilder. Le, mela inti bpenġiex il-fjura. Fjura, flower. Flower u? Dina fis-snin 60 jekk min jissejjer żbar sewwa tnajt? Fis-snin 60, snin 60, mela, flower, flower. X'kienu jgħidu dawk iż-żminijiet?
Mela, flower. Jina bodybuilder et nara, jek. Imma, bodybuilder, xie kollu, il? Flower. Flower, palissa, palissa, palissa. Flower. Nistax niftakar. Mark, flower, Marko, snajda. Mela, li ma sena ħarġet di, jek, kienet popolari il-kelma? Fis-snin, għamina li fis-snin sittinijiet. Mordan ma t-twenijiet, ovvja. Ma jajdu għafna, ta? Flower. L-axħar 20 sekonda. Flower body. No. Mela, flower. Emmek jgħad, flower. Għakki biex impinġi għad. Xie kollu superhero? Mela, superhero kollu. Ejjej, dinna. Flower power kienet. Emmek kod jasra, naqa power, flower power, flower wahda kiet tajba, mux għazin. Mela, Ivan ejja ħdejja ġmin. Terezen u Ivan għasaf tal kontu mana Lejla. Nirringrazzaw ukoll lil-Delicata Winemakers, il-Horizons u l-History Barbershop għal rigali li sanatu lilkom u l-Missidni li kanna Lejla. Grazie, darb'oħra, nisperu nġun ta' għawdaqt. Għadna Ivan Terezen, għadgost li tajt, Ivan ta' fossi għawd. Terezen, l-għu għedarba tajt miħak, nisperu nġun ta' għawd. Grazie immens, grazie għafna. Mela, ħana d-għana għarta reklami, ibqaw maħna għax għanna il-The Entertainer Singing Challenge. Nadduwa reklami.